our investment of 11 million euros is going towards renewing our fleet by replacing 50 older buses with brand new low-emission units. Ta' sodisfazzjon għalija llum li ninsab preżenti hawn magħkom għal din l-okkażjoni li matul għall-Malta Public Transport qiegħda żżanżan 50 karozza tal-linja ġdida biex jingħaqdu mal-flotta tagħha li diġà hija fost l-aktar moderna fost il-pajjiżi Ewropej. Investiment importanti, investiment ta' 11 miljun, 50 vettura ġdida, 50 vettura li tniġġes inqas Euro 6 l-inqas l-iktar li jista' jkollhom notfa u ftit ikbar sabiex anke nżidu l-kapaċità, nżidu l-volum ta' kemm jistgħu jitabbew passiġġieri. Passiġġieri illi qegħdin jieħdu esperjenza dejjem aħjar fuq il-public transport ma jfissirx li wasalna, ġifieri nibqa' nirċievi l-menti bejn l-elementi ma ninjoraħħomx u fadilna xintejn. Però żgur li dawn il-50 vettura se jkunu qed jgħinu diversi faċilitajiet, jekk hux żewġ bibien, jekk hux bil-USB illi ħajkun jistgħu jiċċarġjaw il-mobiles tagħhom, niftakru li dawn għandhom kollha l-Wi-Fi b'xejn għal kulħadd. Is-servizzi li qed nagħtu b'xejn lill-anzjani, liż-żgħażagħ u lill-persuni b'diżabilità, jiġifieri l-gvern qed jagħmel ħafna. Trasport huwa importanti għaliex ittik il-faċilità li tiċċaqlaq minn posta l ieħor u allura kemm jista' jkun li jsir b'mod kollettiv permezz tal-public transport jgħin fl-isfida tagħna l-konġestjoni tat-traffiku.